Il-Partit Nazzjonalista huwa dak il-partit li jista' jġib il-bidla f'pajjiżna għax il-Partit Nazzjonalista biss jista' jagħti l-ħelsien lil pajjiżna mill-ħakma tal-kriminali li ħatfuh. Aħna għandna iċ-ċertezza li kapaċi jekk ningħataw il-fiduċja illi nerġgħu f'dan il-pajjiż inwasslu it-tieni ħelsien. Din id-darba minflok il-ħelsien mill-armati Ingliżi, aħna rridu nagħtu ħelsien lil pajjiżna mill-ħakma tal-kriminali illi ħakmu lill-Partit Laburista u li ħakmu lil pajjiżna. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Grech f'kollegament telefoniku fuq Net FM. Huwa qal il-gvern ta' Robert Abela kien u għadu qed jieħu vantaġġ mill-poter li għandu f'idejh. Iżda l-Partit Nazzjonalista mhuwiex hekk. Il-Partit Nazzjonalista għandu l-ġenwinità, il-passjoni u d-determinazzjoni illi jagħti lil pajjiżna l-kredibilità li tixraqlu għax il-Partit Nazzjonalista dejjem kien fuq in-naħa tajba tal-istorja. Fuq il-konklużjonijiet tal-inkjesta pubblika dwar l-assassinju tal-ġurnalista Defni Caruana Galizja, Grech qal li llum ħadd ma għandu dubju li l-Gvern Laburista kien qiegħed hemm biss biex jaqdi l-interessi tal-individwi li ħakmuh, kriminali u persuni li interessom biss dak li hu tagħhom għaskapitu ta' pajjiżna. Huwa qal li din l-inkjesta tat-timbru ċar li l-Gvern Laburista uża l-istituzzjonijiet kollha ta' pajjiżna biex jikkontrolla l-informazzjoni, l-investigazzjoni u l-prosekuzzjoni. Gvern Laburista ħoloq u din l-inkjesta konfermat klima li fija persuni kriminali ħassewhom komdi jaħdmu biex joqtlu lil Defni Caruana Galizja. Grech fakkar kif ilu għal dawn l-aħħar ġimgħat jagħmel sejħa lil Robert Abela sabiex jiġħad lil Joseph Muscat għax huwa mażra ma' ir-reputazzjoni ta' pajjiżna. Irid juri illi huwa differenti minn Joseph Muscat. Irid juri li huwa mhuwiex ikkontrollat minn Joseph Muscat. Irid juri li l-gvern illi jmexxiju huwa ħieles mill-qarnita ta' Joseph Muscat. Grech qal li issa wasal iż-żmien li Robert Abela flok jibqa' jiftaħar b'dak li jagħmel irrid jgħaddi mill-kliem għal fatti u ma jibqax jostakola lill-midja. Huwa żied jgħid li l-gvern ma jistax jibqa' juża flus il-popol biex jikkontrolla l-istituzzjonijiet. Quddiem dan kollu l-Partit Nazzjonalista diġà wera x'inhi triq il quddiem fejn il-ġurnalisti jkunu mħarsa u l-ġurnaliżmu jingħata dinjità li tixraqlu għax huwa parti minn demokrazija moderna li trid tkun ta' suċċess. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-gvern ta' Robert Abela qed jaħkem lil PBS billi mela l-istazzjon persuni li huma qrib tiegħu fejn l-aħbar qed tkun immanipulata biex taġevola l-Gvern Laburista. Fid-dawl ta' dan kollu Grech għamel referenza għal dak li kiteb il-preżentatur Mark Lawrence Zammit hekk kif huwa ħabba li se jkollu jieqaf mill-programm li kien jippreżenta fuq l-istazzjon nazzjonali għax ma felaħx aktar bl-intħil li kellu. Anki hawnhekk Robert Abela mill-paroli irid imur għall-fatti. Sakemm Robert Abela jibqa' jaħkem lix-xandir nazzjonali, Robert Abela qed jibqa' jipperpetwa l-ħsara tal-qarnita li ħakmet il-Gvern Laburista u lill-pajjiż. Dwar it-tiġdid fih dan il-Partit Nazzjonalista Grech qal li dan huwa tiġdid mhux biss fil-persuni iżda wkoll fl-idejat. It-tiġdid mhux biss fil-persuni imma fl-idejat, imma fil-politika, imma fl-istil, imma fil-ħsibijiet, ukoll fl-attitudni. Irridu nerġgħu nsiru il-partit li qalbu u qalbna tħabbat ma' qalb in-nies. Irridu nerġgħu nsiru l-partit illi ma nħarsu l-isfel lejn ħadd. Marja Franca Lanza, Net News.